Fil-Qorti komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Shawn Higgins li huwa akkużat li ffaċilita attività ta' ħasil ta' flus għal Gordon u Yvette Debono. L-Ispettur James Turner xed fuq kif meta kien assenjat fuq din l-operazzjoni huwa innota diversi ċekkijiet indirizzati lil Higgins li ma kinux jagħmlu sens. Fil-Qorti intqal kif Minn Kont Bankarju tal-Bank APS miftuħ fisem il-kumpanija Petroplus Higgins ħal fuq minn 6 miljun euro. Higgins spjega fil-Qorti kif hu kien staqsa lil Gordon Debono jekk kienx qiegħed jagħmel attivitajiet illegali u Debono ċaħat. Higgins qar ukoll li hu kien biss ħaddiem fil-kumpanija Petroplus u qatt ma gwadanja b'mod finanzjarju miċ-ċekkijiet. Hawn l-imputant spjega li hu kien qiegħed isarraf iċ-ċekkijiet u jirritorna l-flus lill-kumpanija. L-avukat ta' Higgins Franco Debono staqsa jekk kienx hemm xi assi li juru li l-akkużat xtara b'ammont sostanzjali ta' flus. Kien propju wara din il-mistoqsija mid-difiża li rappreżentant minn Transport Malta xed kif din is-sena stess ġie rreġistrat cabin cruiser fuq isem Higgins. It-talba l-ħelsin mill-arrest għal Higgins ġiet miċħuda. Żagħżugħ ta' 21 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li ħaraq 3 vetturi fil-belt bejn Lulju u Settembru u li allegatament f'April li għadda ħaraq ukoll bib ta' residenza privata fil-belt. Żagħżugħ ċaħat l-akkużi miġjuba fil-konfront tiegħu u l-qorti ma laqetx it-talba għal ħelsien mill-arrest. Quddiem il-qorti tgħawdex raġel ta' 43 sena residenti x-Xara ġie mixli bi vjolenza domestika u ġie akkużat li fit-8 ta' Diċembru beżża lil martu bi vjolenza u għamel ħsara fil-proprjetà tagħha. L-imputat wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi u nżamm arrestat. Raġel ta' 39 sena mill-Furjana ġie meħlus wara li ma nstabx ħati li seraq xi apparat tal-kċina mid-dar ta' ommu. Kit Gravina kien inżamm taħt arrest tal 6 xhur f'Diċembru tas-sena l-oħra wara li nstab ħati li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest rigward l-istess kawża fejn tilef il-garanzija personali tiegħu ta' 3,000 euro. Gravina kien mibgħut ukoll għal terapija marbuta ma' vizzju ta' droga flimkien ma' sentenza ta' 6 xhur ħabs.